F'dan il-jum għażiż, il-Knisja tfakkar u tiċċelebra t-twaqqif tas-sagramenti tal-Ewkaristija u tas-saċerdozju ministerjali. Għalhekk f'din l-għodwa, is-saċerdoti jinġabru madwar l-isqof tagħhom u waqt li jerġgħu iġeddu l-wegħdiet saċerdotali tagħhom ikunu xhieda li tidher tal-għaqda tal-Presbiteri mal-isqof. Waqt din il-qudiesa wkoll isir it-tberik taż-żjud imqazza li jiġu użati fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti imqazza. Nagħtu bidu għal din il-konċelebrazzjoni pontifikali billi nqumu bil-wieqfa.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kum. Ħuti, nilqakom bil-ferħ għal din l-Ewkaristija li hija Ewkaristija partikolari. Għaliex barra li nisemgħu il-kelma, barra li naqsmu il-ġisem u d-dem tal-mulej, illum nroddu ħajr lil Alla għad-don tas-saċerdozju ministerjali. Għalija hija waħda mill-isbaħ mumenti matul is-sena liturġika, mhux biss għaliex nikkonsagraw iż-żjud, imbierku iż-żjud illi jakkumpanjawna fil-ħajja spiritwali tagħna s-sena li ġejja, imma wkoll għax ninsab maħut is-saċerdoti. Dan huwa mument wieħed mill-ftejt li jkollna matul is-sena fejn il-presbiterju, is-saċerdoti, inkunu flimkien madwar il-mejda. Ħuti fis-saċerdozju jiena nofri da s-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal ħtiġijiet tagħkom. Għal bżonnijiet tagħkom. Xi wħud minnkom nafhom jien. Dawk inġorrhom f'qalbi. U jien għandi f'moħħu wkoll dawk illi mhumiex magħna għax ma jistgħux ikunu magħna. Għandi f'moħħu wkoll lil dawk li huma imsifrejn. Jew fil-missjoni fosthom hemm Dun Raymond illi flimkien ma' Dun Daniel l-Arċipriċċerrej dis-sena jfakru l-25 sena tal-ordinazzjoni presbiterali. U hemm oħrajn illi qegħdin fuq ħidma pastorali, għandi f'moħħi dawk qegħdin f'Komo pereżempju. Irid inkoll nfakkar u nifraħ lill-Kanoniku Don Mikel Kawkej u l-Monsinjur Salvo Paċ illi din is-sena iroddu ħaj lil Alla 50 anniversarju tal-ordinazzjoni u lill-Monsinjur Rosario Borġ u Monsinjur Lawrenz Xerrej tas-60 sena tal-ordinazzjoni. U naħseb ikun f'postu wkoll li dolodu niftakru f'wieħed minn tagħna illi l-mulej għażlu biex ikun isqof fil-missjoni għal Patri Giovanni Ċefaj. Insostnuh minn hawn ukoll bit-talb tagħna. Għandna wkoll ħutna li m'għadhomx magħna, sena ilu kienu magħna llum mhumiex. Dun Giuseppe Healey minn Nador, Patri Feliċ Buttigieg, Agustinjan u Brader Emanuel Teuma, Ġiżwita. Ħuti ejjew flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nroddu ħajr u nitolbu l-Alla jaħfrilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, bil-ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdieni bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej fil-ħnina tiegħek għamel li aħna li għandna sehem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltant flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Kristu huwa l-qassis ta' dejjem, ikkonsagrat mill-Ispirtu Santu biex ikun is-Salvatur tal-aħwa, l-aktar tal-foqra, waqt li jagħti bidu għas-saltna ta' Alla fuq l-ard. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi il-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil fqajrin. Batni indew il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u l-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs. Biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna. Biex infarrax il-limiktin, biex inferraħ il-dawk li jibku f'Sion. Natihom koruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok il-bis tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbirek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David il-ħaddejti Bissejt imħaddis tgħid liktu u tkun idi dejjem miegħu u trijaj ukoll isaħħu. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Il-fedeltà u t-tiba tiegħu ikunu miegħi, ismu titħawwa is-seta tiegħi u jsejjaħ li missieri int, Alla tiegħi u blata tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Grazzja lilkom Muslim imbagħad Ġesu Kristu ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep tas-slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħalna minn tnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna qassisin għal Alla tiegħu u missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh, ukoll dawk li kienu mnifduh u r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, Amen.
Jien huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej, Alla li hu u li kien, u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nazzaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Badni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsien lil-maħqurin u inxandar sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħ lura lil-qaddej u qagħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Allowt, il-jum tas-Sabat huwa jum iddedikat lill-Alla. Għalhekk imorru fis-sinagoga biex ifaħru u jbierku lill-Alla. Ġesu li kien ludej kien ukoll ifittex li jmur fis-sinagoga. Fil-Vanġelu ta' Luqa li għadu kif tħabbrilna, smajna li kienet drawwa ta' Ġesu
li kull nhar ta' Sibt imur fis-sinagoga ta' Nazzaret. Fil-Vanġelu ta' San Mattew naqraw li Ġesu dar il-Galileja kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom. U f'San Ġwan Ġesu stess jgħid għallimt dejjem fis-sinagogi u fit-tempju fejn jinġabru il-lut kollha. Dawn ir-referenzi flimkien ma' dawk il-passaġġi li jitkellmu dwar l-att ta' drabi fejn Ġesu mar fit-tempju ta' Ġerusalemm huma xhieda elokwenti li Ġesu kien ifittex jingħaqad mal-ġemgħa biex jitlob. Imbagħad għandna waqtiet fejn fil-Vanġelu ta' San Mark jgħidilna li f'jum is-Sibt filgħodu Ġesu mar is-sinagoga ta' Kafarnawm. Imbagħad wara ġurnata ta' ħidma l-għada filgħodu kmieni qabel ma żernaq qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qgħad hemm jitlob. Matul il-Ministeru Pubbliku tiegħu Ġesu sikwejt kien jirtira waħdu, b'mod partikolari bil-lejl jew maż-żernieq biex jitlob u jidħol f'relazzjoni intima mal-Missier. It-talb ta' Ġesu huwa talba umli kollha fiduċja tar-rieda tiegħu ta' bniedem mar-rieda kollha mħabba tal-Missier. Għal Ġesu, it-talb ma kienx xi ħaġa optional, fakultattiva, imma kien dak li żammu ħaġa waħda mal-Missier. Lilna is-saċerdoti il-mulej sejħilna u fdalna missjoni li la nimmeritawha u anqas nippretendu li nistgħu inwettquha bil-ħila tagħna biss. Għalkemm aħna ġarrar tal-fuħar qegħdin inġorru misteru kbir. U biex niftakru xwirt mesna dakinhar tal-ordinazzjoni tagħna meta l-mulej ħatarna għas-saċerdozju biżżejjed intenni xi espressjonijiet tal-qaddej Talla Dum Mikiel għat-tard. Jgħid hekk, is-saċerdot Kattoliku huwa sagrament personifikat ta' Kristu. Huwa alter Kristus. Identifikazzjoni sagramentali ma' Kristu. In persona Christi. Homo Dei. Għaddej Talla li jaqdi l-ħutu il-bnedmejn fismu. Huwa l-kontinwazzjoni tas-saċerdozju ta' Kristu. Co-redemptor. Prinċipalment bil-misteru Paskwali, fis-sens at the cost of the suffering, of the foolishness of the cross. Kliem testwali ta' Dum Mikiel. Li huwa mobbi b'ħafna sinifikat teoloġiku. Ftit kliem ħuti fis-saċerdozju, aħna mibewta u mibewta biss biex nittrażmettu l-esperjenza ta' Alla. Jekk nagħmlu ħidma oħra li toħroġ il-barra minn dan il-qafas, inkunu nittradixxu il-ministeru saċerdotali. Imma dan il-mandat nistgħu nwettquh biss jekk aħna nkunu falla.
jekk ngħixu falla. Il-teologu von Baldassar jagħmel dal-kumment. Illum in-nies qegħdin ifittxu bil-fanal f'idejhom irġiel li kapaċi jarmu xi ftit minn dak id-dawl u tal-prossimità ta' dak li huwa il-bidu ta' kollox, ta' Alla. Dak li jrid il-poplu ta' Alla. Hekk biss jagħmel sens il-ministeru tagħna kemm f'soċjetà fejn hemm l-eklissi ta' Alla kif ukoll fi knisja li bħalissa qed tagħmel tranzizzjoni diffiċli imma importanti. Jekk Ġesu l-Ibn tal-Alla kellu l-bżonn joffri talb u supplikej bleħenoli u bidmuħ biex l-uffiċċju tiegħu ta' saċerdot seta' joffri lilu nnifsu bħala vittma, kemm iktar jien, kemm iktar aħna eżis presbiteri. Ma nistgħux inżommu wieqfa jekk ma nkunux nies tat-talb. Jekk ma jkollniex pedament spiritwali sod, ma nkampawx fil-ministeru. Forsi ma nħalluhx il-ministeru, imma ngħixu ħajja ta' kompromess. Saċerdot li jitraskura il-ħajja tat-talb huwa fi kliem Dom Mikiel, a man with authority or a do-gooder, imma mhux saċerdot. U kif josserva Enzo Bianchi li għandu esperjenza ta' ħafna saċerdoti, jgħid waħda mill-kawżi tal-ejja jew aħjar tal-malessere fil-ħajja ta' ħafna saċerdoti ġej mill-fatt li ħafna saċerdoti jitolbu ftejt jew saħansitra qatt ma jitolbu. Ħafna drabi niċċantaw it-talb għax inħallu x-xogħol jirkibna. L-isfida biex insibu l-bilanċ bejn il-ħajja attiva u l-ħajja kontemplattiva mhix xi ħaġa ġdida għalina llum. Anke l-Apostli kellhom din id-diffikultà meta l-ministeru tagħhom kien medet mix-xogħol. Dakinhar l-għażla kienet ċara. Aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-ministeru tal-kelma. Hemm ħadd ieħor li jagħmel ix-xogħol. Għażla tixxiebaħ kellu jagħmel ukoll Musè. Meta ħattnu gergirlu qallu għaliex qiegħed bil-qiegħda waħdek u l-poplu wieqaf quddiemek minn filgħodu sa fil-għaxija. U Musè qal lil ħattnu għax il-poplu jiġi għandi jaraw x'jgħid Alla. Goffa, U jien nallimhom id-deċiżjonijiet u t-twissijiet ta' Alla. Ħuti fil-Presbiterat. Ma nistax nippretendi li ngħin lill-oħrajn jagħmlu d-discerniment ta' x'inhi r-rieda tal-Alla għalihom jekk ma nkunx ngħix b'mod abitwali fil-preżenza ta' Alla. Min m'għandux ħin għat-talb qed jeskludi lilu nnifsu milli jakkumpanja spiritwalment lill-oħrajn. U jekk ma jitlobx u jazzarda jakkumpanja, jagħmel ħsara lill-kuxjenzi. Fi kliem Iveron ta' Monte Athos,
dak li jgħid it-talba tal-qalb huwa dak li jitkellem waħdu ma' Alla waħdu u jitolbu mingħajr serħan. U Santa Teresa d'Avila tikteb illi it-talb mentali huwa relazzjoni intima ta' ħbiberija fejn wieħed spiss igawdi waħdu ma' Alla waħdu. Eżies saċerdoti, ċertu ħidmiet nistgħu u għandna niddelegawhom. Imma ma nistgħux niddelegaw it-talb. Darba San Bernard qal lill-Papa, qallu isserraħx ħafna fuq il-grad tat-talb lil ħaqt għax lura tista' tmur. Ikun aħjarek tnaqqas mill-impenji tiegħek qabel ma dawn l-impenji tiegħek joħdowk fejn ma trejtx u twebbes qalbek. Jekk ma tagħmilx ħejn għalejk l-impenji tiegħek isiru xkiel. It-talb huwa neċessarju għax huwa il-wiċċ l-ieħor tal-medalja tal-fidi. Jekk titlob temmen. Jekk temmen titlob. It-talb huwa l-elokwenza tal-fidi. Il-fidi tagħna titkejjel skont u kif nitolbu. Anzi, il-mod kif nitolbu jikxef jekk nemminx jew le. Kulħadd u l-poplu tal-Alla jaf jiddistingwej bejn min jitlob għax huwa bniedem tal-fidej jew għax huwa purament funzjonarju sagru retribwejt. Nitqarqu jekk naħsbu li huwa faċli li wieħed jinġabar u jkun assiedbu fit-talb. U għalhekk ġili wara l-ewwel tentattivi neqtew qalbna u ma nipperseverawx. Dimitri minn Rostovo jgħid hekk biex wieħed jikseb il-memorja dej it-tifkira kostanti ta' Alla jeħtieġ determinazzjoni kbira. Ħafna ma jafux kemm wieħed irid ibati biex ikollu il-memorja dej. U wieħed mill-missirijiet tad-deżert, Abba Agotone, jgħid illi meta kienu jistaqsuh liema virtu huwa l-iktar diffiċli. Liema virtu jitlob l-iktar impenn, fatika. Tax kien jgħidilhom? Aħfruli, imma naħseb li m'hemmx battikata ikbar milli meta titlob lil Alla. Għax kull darba li l-bniedem ikun irid jitlob, l-edewwa kollha jippruvaw ifixkluh għax jafu li xejn ma jista' jagħmlilhom il-ħsara daqs it-talb. Barra t-talb personali aħna l-presbiteri għandna wkoll it-talb liturġiku. Il-liturġija ewkaristika u ċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti mhumiex biss servizz lill-komunità nisranija, imma huma wkoll talba li jagħmel is-saċerdot innifsu. Nirrakkomandalkom biex meta tiċċelebraw is-sagramenti titolbu. Għax altrimenti dawn aktar ikollhom minn tal-maġija milli il-laqa ma' Kristu. Ma' dawn inżidu wkoll il-liturġija tas-sigħat li barra li hija aktio ekklesja
hija neċessarja biex tagħti ritmu liż-żmien u biex tkebbes fina il-memorja ta' Alla. Nikkonkludi din il-meditazzjoni biftejt indikazzjonijiet prattiċi illi jagħtina il-qaddej Alla Dum Mikiel dwar kif ngħixu il-ħajja tat-talb. Ħanikwota. Ikseb familjarità. Kun fiduċjuż u fuq kollox doċli u bidjenti għall-kelma Alla. Staqsi x'qalli illum il-mulej? Kun riflessiv u ittrenja għal temperament kontemplattiv. Kif Marija kienet toqgħod taħseb x'se tfisser dik it-tislima, int aħseb f'qalbek. X'qallek il-mulej fil-liturġija tal-kelma? Xi tfisser għalejk fiċ-ċirkustanzi tal-lum? Ittallab minn Ġesu memorja pneumatika jgħid Dum Mikiel. Ġifieri li l-Ispirtu Santu ifakrek, ifhemek il-verità kollha. Akkwista it-tielet għajn isejħilha. A faith vision. Dil-lajn tal-fidej tkun qisha aerial sabiex jaqbad iċ-ċirkustanzi madwarek. Booster li jispottja dik il-verità tal-kelma Alla li bija tiddawwal u tapplika għal ġrajiet ta' kuljum. Offri disponibilità konxja, safja, selfless, kontinwa għat-twettieq tar-rida ta' Alla li tarafa b'reasonable conviction permezz tad-discerniment. Tallim xi kantalina isejħilha. ċoe xi talba spontanja ta' offerta, professjoni tal-fidej, liva tal-ordinazzjoni sagra, dik liva li sejrin inġeddu dolodu. Hawn jien il-qaddej tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. U eżempju oħra tal-kantalina issibhom fil-liturġija tas-sigħat, ir-rożarju, il-ġogolatorji favoriti tiegħek. Dan kitbu fir-Randan 1988. Ħutej fis-saċerdozju ħassejt li għandi naqsam magħkom dawn il-ftejt riflessjonijiet dwar it-talb għaliex it-talb tagħna mhux biss elokwenza tal-fidej, imma huwa wkoll elokwenza tal-ministeru. Huwa it-talb li għamilna assesejn. Jekk ma nitolbux, ma nkunux assesejn. Nippreferi li nissagrifikaw il-ħidma biex ikollna ħin għat-talb milli bil-kontra. Inżommu quddiem għajnejna li d-dgħajsa ta' Pietru, l-Knisja, ma timxejx għax għandha ħafna fuq l-imqadef, imma li xem l-Ispirtu Santu li bir-reħ tiegħu jimla il-qluħ tagħha. It-talb huwa l-qluħ ta' din id-dgħajsa. Poplu tal-Alla, sostnuna bit-talb tagħkom, anke billi tkunu kuxjenza kritika għalina biex nibqgħu fidili għal din is-sejħa biex inkunu kontemplattivi. Għax kif jikteb il-Griżostmu, it-talb huwa d-dawl għar-ruħ, għarfien veru ta' Alla, medjazzjoni bejn Alla
bil-bniedem. Huwa biss meta jitlob li s-saċerdot ikollu fideħ it-tmun tal-istorja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. F'dan il-jum li fiħet issir it-tifkira ta' meta l-mulej Ġesu ta' semm is-saċerdozzju tiegħu lill-Apostli, is-saċerdoti ser iġeddu quddiem l-isqof u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet saċerdotali li jagħmlu dakinhar tal-ordinazzjoni tagħhom. Nibqgħu bil-qiegħda filwaqt li jqumu bil-wifqa biss is-saċerdoti. U li jedej eżjes ta' kull sena bħallum is-sejr it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' sem mis-saċerdozzju tiegħu lill-Apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wediet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu bissiru tixbħuh iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom. Twettqu dawk il-wediet li intom imqanqlejn mill-imħabba ta' Kristu. Għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni presbiterali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija imqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra li bil-fedel ta' kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmejr għaddejs li tgħallmu imqanqlejn mhux mir-reba tal-ġejt imma biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u li eżjes itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra il-ġejt tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassejs il-kbejr tagħna iwasslukom għandu li huwa lajn tas-salvazzjoni. U tolbu għalija wkoll għax dak li jgħid fl-omelija lil ħuti fis-saċerdozzju jgħod għalija l-ewwel wieħed. Itolbu biex jiena nkun fidejl fil-qadej tad-dmejr apostoliku afdat lili fiċ-ċokon tiegħi. U nsejr fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li huwa l-qassejs ir-raj tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna. Il-mulej iħarisna il-koll fl-imħabba tiegħu u jalla iwassalna il-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Inqumu bil-wieqfa.
Iżżejt tal-morda. U Alla missier ta' kull faraġ, inti rrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tjieba tiegħek, għati widen għat-talba tal-fidej. Ibad mis-sema id-difensur, l-ispirtu għaddejs tiegħek, fuq dan iż-żejt li inti jogħġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuq il-barka għaddisa tiegħek. Biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ. Jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa, minn kull mart. Jitbierek minnek għalina mulej dan iż-żejt għaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Iż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek bierek dan iż-żejt li inti ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija. Għamilhom uliet adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu t-twelejt ġdejt fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħinija fija. Bi Kristu Sidna. Iż-żejt tal-griżma.
u tjeżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibierek u jqaddes din il-griżma u biex dawk li jindilku bija minn barra iħossu l-ġejt tagħha minn ġewwa u tkun tistħoq ilhom il-fidwa minn għand Alla. U Alla li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġejt tar-ruħ fit-tieba tiegħek ilqa' ir-ratt il-ħajr li bil-qima kollha l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek permezz tagħna. Int fil-bidu ried li l-art tnibbet is-siġar li jagħmlu l-frott tagħhom u fosthom is-siġra taż-żebgħuġ li minnha nieħdu dan iż-żejt mill-itjieb li bih ninqdew għal-griżma imqazza. David, imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija, għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek u għandna li ż-żejt jagħmel wiċċna jiddej. Meta l-ilma tad-dulluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżunitha, il-ħamiema bil-ferra taż-żebgħuġ f'munqara xandret li jisliem reġa' intrat lill-art u bekk inti tajtna xebħ tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-milja ta' żminijiet arraftna sew it-tifsira ta' dan ix-xebħ. Għax wara li bl-ilma tal-mamudija nitnattfu minn ħtijietna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jindilek fuq ġbinna jimla l-wiċċna bilena u f'qalbna iroddilna sliem. Int ordnajt lil qaddej tiegħek Mosè biex lil ħuh Aaron wara li inattfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk ikkonsagrajtu għas-sejs. Ġieħ ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu Sidna ried li Ġwanni jagħmdu fl-ilma tal-Ġurdan. Għax int dak il-ħejn is-sema bat fuq l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bil-leħen li nstema tajtna xhieda tal-għaxqa li sibt fibnek il-waħdieni. Hekk ta' bil-ħaq ritturi fis-sewwa dak li fuqu kien tħabbar mill-profeta David meta qal dilke kalla Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddis dan iż-żejt ħolqien tiegħek. Ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek li għall-isem qaddis tiegħu issemmit il-griżma li bija oġbok tikkonsagra għalik assisejn u slaten profeti u martri, wetta nitolbuk din il-griżma biex lil dawk li ser jiġġeddu bil-ħasejl ta' ruħhom fil-mamudija tħejjihom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamel li wara li jindilku b'din il-griżma li tqaddis huma jeħilsu mit-taħsejr tal-ewwel twelejt isiru tempju tal-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom li din id-dilka mqazza biskont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu il-ġieħ ta' slaten assisejn u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun griżma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Tagħtihom sehem mill-ħajja ta' dejjem u isseħħibhom fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna.
Jitolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Titolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imgħoddej, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sirqa d-dejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int ikkonsagrajt lill-ibnek il-waħdieni bl-Ispirtu Santu. Għamiltu il-qassejs il-kbejr tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdieni tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaliex hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi ħud u bit-tqijjejt tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru għad-dejs tiegħu. U huma f'ismu iġeddu is-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek, imexxu bl-imħabba lil poplu għad-dejs tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalejk was-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabbirku ħalli jsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidej u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisejn kollha tiegħek infaħruk u bil-ferħ inkantawlek.
mis-sirħanejn mit-ċokontana nitolbok bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u bierek dall-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija sliem ħarisa għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqlej, mal-isqfijiet kollha li jħadnu u jistqarru il-fidej vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'daw kollha li hemm madwarna. Intaf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U huma jresqu t-talb ix-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Msaħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjusa dejjem Verġni Marija Alla u Siedna Ġesu Kristu tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippo, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprijan, Laurent, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej dill-offerta tagħna tal-familja kollha tiegħek, sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta għamil li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażejż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Refajneħ lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, bierek, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejż fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr, bierek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċej ta' demmej tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalek mulej aħna ministri tijek u l-poplu għaddejsijek, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza, tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, nofru l-sebħ tijek bla tarf, mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba. Il-ħobs għaddejs tal-ħajja ta' dejjem, u l-kalċej ta' salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek qabel. Is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, is-sagrifiċċju li offrilek il-qassejs il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċċu kon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox. Għamel li l-anġlu għaddis tijek u wassalhom quddiem l-artal tijek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ftakar ukoll fħutna fil-qaddeja tiegħek Don Giuseppe Xili mill-parroċċja ta' Nadur, Patri Feliċ Budiġeċ Agustinjan minn Tasannat, Brother Emanuel Tewma Ġizvita mix-Xara, li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u li din jistriħu fir-raqda ta' Slem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dak kollha li jistriħu fi Kristu ilena id-dawl u Slem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalhom fil-wirt tagħhom. Mhux għal-merti tagħna, iżda għal-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġejt kollu timlieħ bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollu flimkien mal-Ispiritu Santu kol ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarix l-nubietna imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn.
danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu fiċ-ċokontana nitolbu wkoll Alla li tista' kollox biex aħna li ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek jisħoq ilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Eżjes kappellani warċiprietej. Għanna qudiemna iż-żjud li għadni kemm berikt u ikkonsagrajt. Il-qewwhom minn idejn l-isqof tagħkom u wasluhom fil-parroċċi li tagħhom ġejtu maħtura bħala rajja fismi. Ħalli jkunu sinjal li jidher tar-rabta u l-għaqda mal-Knisja kollha u mezz ta' qdusija għal poplu Nisrani li huwa fdat fidejn it-tmexxija pastorali tagħkom. Qisu li titrattawhom tassew bħala żjud qaddisa billi tqeduhom f'post li jagħmlilhom ġieħ tfakru lil fidilej fl-importanza tagħhom u l-grazzji marbuta magħhom kif ukoll billi tieħdu ħsieb li jintużaw bil-qima u bir-rispett kif mitlub mill-liturġija ta' omna il-Knisja imqazza. Jiena ħanatikom iżjud. Pero nixtieqkom illi kull meta tużawhom għalmenu iż-żejt tal-katekumeni, iż-żejt tal-griżma tal-murda, ħossuni qiegħed magħkom. Biex intom tidilku li wieħed marejt li normalment ikun wasal biex jagħmel il-passaġġ minn din id-dinja għal ant il-missier, jien nixtieq inkun magħkom, eżjes kappellani. Dik id-dilka flimkien magħkom nagħmluha f'isem Kristu.
il-Missier tagħna fi Kristu, Mario Greka, l-Grazza talla u tas-Sieda Apostolika of ta' Għawdex, jagħti l dawk kollha hawnhekk preżenti il-barka bl-indulġenza plenarja kif solta tagħtija l-Knisja. Itolbu lill-Alla qdusija tiegħu il-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Marju u għall-Knisja mqazza, u fiċċu li tgħixu f'rabta sħiħa magħha ħajja li toġob lill-Alla. Precibus ut meritis, Beati Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum, Misereatur Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeterna. Indulgentiam, absolutionem, et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericords Domino. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, discendat super vos, et maniat semper. Il-paċi tal-mulej tkun f'qalbkom u tanimakum biex tgħixu it-tridu tal-għid li sejrin ninawguraw il-lejla. Morru fil-paċi ta' Kristu.